Il-ftira Maltija se tkun l-ewwel element li se jitressaq għall-lista tal-Wirt Kulturali Intangibli tal-UNESCO. Dan kif il-Gvern permess għad-Direttorat tal-Kultura se jressaq il-ftira Maltija u l-arti kulinarja tagħha biex ikunu rikonoxxuti bħala Wirt dinji. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici spjega kif fl-2017 il-Parlament approva li Malta tirratifika l-Konvenzjoni tal-UNESCO dwar il-Wirt Kulturali Intangibli. Il-ftira Maltija magħmula minn għadd ta' ingredjenti bħall-kunserva, il-ġardiniera, il-ħaba, il-bażal, iż-żebbuġ u t-ton taż-żejt fost oħrajn intgħażlet mill-Bord Nazzjonali għall-Wirt Kulturali Intangibbli wara li laqa' għadd ta' nominazzjonijiet mingħand il-komunitajiet Maltin u Awċin. Iktarna bord ta' esperti li laqa' sottomissjonijiet li ġew mingħand in-nies mill-pubbliku u fil-fatt iktar sottomissjoni li tresqet il-quddiem. Mod tajjeb kienet dik li tiggwardja l-ftira Maltija. Spjega kif s'issa diġà tpoġġew seba' elementi fuq l-inventarju nazzjonali, iżda ġie deċiż li l-ftira Maltija tkun l-ewwel li titressaq għall-konsiderazzjoni tal-UNESCO. Id-Direttur għall-Kultura Mario Azzopardi qal kif il-proċess kien jitlob li jiġu involuti dawk kollha li jaħdmu f'dan il-qasam, jiġifieri l-Furnara. Speċjalment dawk li għadhom jaħdmu l-ftira b'mod artiġjanali. L-applikazzjoni titlob impenn enormi. Il-fatt kien niltaqgħu ma' diversi furnara, kemm dak li jaħdmu mod artiġjanali anke dawk li jaħdmu mod kummerċjali, illa għaliex ridna l-kunsens tagħhom, għamilna wkoll laqgħat mal-pubbliku għax ridna wkoll il-kunsens tal-pubbliku, għadna sehem anke ġa festivals fejn issir il-ftira Maltija bħall-każal Furnara. Spjega kif issa wasalna fil-fażi fejn tiġi sottomessa l-applikazzjoni. Il-proċess huwa daqsxejn twil. Illa għaliex ma nistennewx riżultat qabel Diċembru tal-2020. Ġifieri dak huwa l-proċess normali jista' jkun daqsxejn itwal ukoll. Ġifieri hemm daqsxejn proċess li fih il-UNESCO rdu jarblu. Il-Ministru Bonnici ħeġġet li l-laqdiet u komunitajiet Maltin sabiex jogħżlu l-Wirt Kulturali Intangibbli biex fis-snin li ġejjin jiġu nnominati aktar elementi mill-Wirt Kulturali tagħna għall-konsiderazzjoni tal-UNESCO. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.